Inselmulkom il-qakom għal-premju servizz bid-bissima grazzi għall-MCCAA. U maħna għanna l-Mark, kif int Mark? Tajjeb, grazzi. Inti kemm ilek tiġġerra fil-ġims? Fil-ġim li nġerra naħseb għal 9 snin. U bess għandak il-ġim tijak? Issa l-ġim tijek, thank God, from September taħna. Tajjeb, issa esseb minn kollox, mux jek? Minn kollox. Issa, immaġin għandek dal-klient illi kien ħallas sena membership. Wara sena ġi u għallek jena mill-ġim tijak ma rajċ riżultati. Tidħol fis sistema inti u tirrealizza li f'sena sħiħa da ġi dakinhar li ħallas il-membership u dar boħra. Xtajdlu u jrid il-flus lura qed jippretendihom. Li kieku l-ewwel li nibdew insaqsih kieku minn dawk il-jumej fis-sena li ħallas imqar nippruvaw jibda jiġi jumej fil-ġimgħa. Kambjament kbir. Pass enormi. Issa mbagħad minn dak il-jumej aħna nweduh bħalma konna wednieh mal-membership żgur li nimmonitorjaw u nieħdu ħsiebu jkollu bżonn xi ħaġa jsaqsina. Nuruh l-exercises kollha jdaħħal ftit cardio, jdaħħal ftit strength machines. U bil-fors ħajara riżultat, speċjalment jekk jirranġa l-ikel, għax l-ikel mbagħad ovvja jiġi. U ħatejnuh ukoll. Ħanejnuh mill-koxxa naqsu. Ġifieri intkom ħatajdulu għamel l-effert inti u aħna ngħinu biex tara r-riżultati fis-sena li ġej. 8 feet, imorru 8 feet. Mela jiena ngħidlek prosit tajba u Mark mar tajjeb.